Dak li għalina huwa ħafif daqs l-bil-ċ, jew il-wieħed tnejn tlieta, għat-tfal jaf ma jkunx daqshekk faċli. U għalhekk li l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu ħadmet fuq app bil-Malti sabiex tgħin lit-tfal jitgħallmu n-numri bil-sinhom stess. L-app li għamilna aħna jisimha n-numri bil-Malti. Lan kien illi nagħmlu l-app li semmuha n-numri bil-Malti minħabba li sfortunatament in-numri bil-Malti mhumiex daqshekk popolari, speċjalment maż-żgħar malajr jibdew jitgħallmu in-numri bl-Ingliż. Madankollu xtaqna nagħmlu din l-app li kienet l-ewwel darba tagħna, allura provajna nniedu xi ħaġa ġdida li kienet m'hemmx bħala u anke l-mod grafiku li għamilna jappella ħafna għat-tfal. Immirajna l-tfal ta' snin bikrin li anke jkunu d-dar, pereżempju, jkunu forsi mal-nanniet jew ma' min jieħu ħsiebhom. Allura jkun jistgħu forsi jaraw din l-app waqt li jkunu qegħdin id-dar. Tista' tintuża wkoll minn kulħadd, minn ġenituri, minn studenti barranin ukoll, kif ukoll fl-iskejjel tas-sekondarja, peress ikun hemm għadd ta' studenti barranin. L-app tikkonsisti minn set ta' tagħlimiet, hemm 3 tagħlim fiha fejn l-istudenti jew it-tfal ħajjitgħallmu il-numri u jkun hemm assoċjata miegħu oġġett, jekk hemm in-numru wieħed ħajkun hemm oġġett biex jassoċjaw l-oġġett man-numru. Hemm ukoll it-tieni tagħlima tkun fejn ikun hemm il-ħoss mal-grafika tan-numru biex hekk it-tfal jitgħallmu n-numru u l-ħoss ukoll. Kif ukoll ikun hemm apparti il-ħoss f'tagħlima oħra ikun hemm il-kitba tan-numru wkoll. U numri għażilna li jkun hemm minn wieħed sa 100. Għal dan l-istadju ta' tfal li jkunu ta' snin bikrin. Tirrekjedi ħafna ħsibijiet, il-pjanar tagħha, l-kontenut kif ħajkun, il-grafika wkoll. Aħna parti t-tagħlim ridna wkoll nagħmlu il-logħb għax it-tfal iridu ovvjament logħb interattiv li bil-Malti għadha ma tantxaw biżżejjed. Allura ridna nagħmlu apparti tagħlim il-logħb ukoll. Fiha daqsxejn ta' ħsieb għax anke tipproduċi apparti l-grafika wkoll it-teknika ta' kif ħadd tiġi is-software kollu minn warajja din l-app biex dak li jkun anke biex sempliċement tafas buttuna u joħroġ ħoss, toħroġ il-mużika, tista' timmuta l-mużika wkoll. U anke student jew tifel jafas fuq risposta tajba irid jagħmel ħoss biex dan jinduna li ġiet tajba ir-risposta. Jew viċi tkun ħażina ħajinduna. Hemm daqsxejn ħsieb ġifieri ħaditilna madwar sena biex għadna kollox. Hija formata għal Android, għal tablets, mobiles li huma Android u tista' titniżel b'xejn ukoll. Kelli rispons tajjeb anke minn għalliema, anke ġenituri għandhom it-tfal żgħar ukoll. Ġifieri kollegi, in-nepotijiet tiegħi jużawha wkoll. Ġifieri il-lan tiegħi kien anke lin-nepotijiet narhom jużaw app bil-Malti. Ġifieri dak tatni l-isforz biex nagħmel nikkreaw xi ħaġa bħal din. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.